L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-Partit Laburista rebaħ marġini b'saħħtu. Il-bieraħ il-poplu Malti Wawċi għażel li jimxi l-qudiem lejn futur sabiħ. Il-mandat li tagħna l-poplu Awċi u Malti se nsarfuh f'ħidma aktar qawwija b'umiltà akbar minn qatt qabel. Tibda minnu fih, għalhekk Malta flimkien li trid mitton għax-xogħol, Malta flimkien li tħares lejn kisbiet ġodda l-pajjiżna, lejn kisbiet ġodda għas-soċjetà kollha tagħna. Għalhekk Malta, għalhekk flimkien, għalhekk il-futur sabiħ. Nirringrazzjakom ħafna tal-fiduċja tagħkom.